Iva, Iva, mela kif konna qegħdin ngħidu, il-kitba kreattiva llum titqis bħala arti fiha nnifisha. Apparti l-użu tagħha biex it-tfal mbagħad ikun jistgħu jiktbu b'mod tajjeb grammatikalment, imma hemm l-arti tal-kitba kreattiva. U għalhekk semmejtu jiena dan l-erba' kelmiet kif nistgħu ngħidu tfal ikunu kreattivi f'kitbietom. Imma li ngħid li tfal jgħod għalina wkoll għax biex ngħinu tfal ikunu kreattivi irid ikollna xi ftit ta' kreattività anke aħna. Mela, ħaniġi fuqaw. Mela l-ewwel aħna ngħidu li aħna lkoll nitwildu b'doża tajba ta' kreattività. Jiena nemmen li kulħadd ikollu xi ftit tal-kreattività fih, issa kulħadd ikollu doża differenti. Bħala ma nistgħu ngħidu aħna lkoll ikollna l-muskoli fil-ġisem tagħna, imma ta' min ikunu żviluppati iktar minn ħadd ieħor sewwa. U n-natura li minn tagħmlu twil, minn qasir, minn irqiq, minn mhux irqiq, jiena ma tantx kienet ħalina miegħi fit-tul, jiġifieri, imma insomma ili jux. N-natura hekk tagħmel, u l-istess li kreattività, imma l-koll li tina ċerta doża ta' kreattività, imma li tina n-natura waħdu mhux biżejjed, irridu niżviluppawha. Jien ngħid bħalma kieku għandi xitla f'qasrija sewwa. Iż-żerrija mqiegħda, imma jekk iż-żerrija ma nagħtix kasa inħalliha għal ħnina tal-mulej, tikber imma tikber bin-naqlma tax-xita u ma tikbirx fil-ħila tagħha kollha. Jekk jiena nsaqqija, jekk jiena ntiha sustanzi, jekk jien nara dik ix-xitla għandi bżonn iktar dawl milli del jew iktar del milli dawl, noqgħod attent minn xi mark li kollha, ix-xitla hemmhekk tikber fil-qawwa tagħha kollha u tagħmilli anke l-fjuri. U naħseb l-istess din ukoll il-kreattività. Ma rridux nistrieħu fuq dak li tatna n-natura. Jiena dejjem ngħid illi jiena kont nagħllem l-arti, jiena għamilt 33 sena nagħllem, is-suġġett tiegħi ħafna jaħsbu li kien il-Malti prinċipali, jiena arti kont nagħllem, imma għallimt il-Malti wkoll imma l-iktar arti. U kont nara ħafna tfal. Kont nagħllem il-bniet iż-żejtun. Kien ikollha ħafna studenti veru tajbin, tajt it-tifla kemm taf pinġi. Imma jekk din ma titgħallimx, ħatibqa' taf dak li kienet taf. U kienet forsi tpinġi kelb bħal dak, u tibqa' tpinġi kelb bħal dak ħajjitha kollha ma tgħallmitx iktar. Jekk titgħallem minn dak tasal forsi għal dan imbagħad. Għax inti żidd dak li għandek. Ix-xitla, ż-żerrija li tagħtek in-natura, inti għamilt bħat talenti tal-Vanġelu, ħaddimta, żviluppajta. U dak li provaw nagħmlu aħna fit-tfal, nippru naraw il-kreattività tagħhom fejn hi u niżviluppaw ilhom il-kreattività fil-kidba f'dal-każ u mhux fl-arti. L-ewwel semmejt il-muskoli jiena, kulħadd jitwieled bil-muscles imma mhux kulħadd jasal hawnhekk hux, nixtieq nasal hemm kieku jiena flok six pack għandi one pack imma fih ġmielu. Xi trid tagħmel biex tiżviluppahom da? Trid taħdem trid tittrejnja. Trid tagħmel il-programm li jkollok bżonn. U l-istess fil-kitba, mela qegħdin ngħidu li il-potenzjal qiegħed hemm. Imma dak mhux biżżejjed iridu niżviluppawh. Kif ħa niżviluppawh? Narġa' ngħid mhux qed ngħid tat-tfal biss anke tagħna stess sewwa. Kif ħa niżviluppawh? L-ewwel qed nemmen ħafna fil-qari. Il-qari ta' kotba tajbin, il-kedma tajbin ta' mhux qed nitkellem fuq morali hawnhekk, tajbin li jkollhom kotba ta' stoffa, kotba ta' eċċellenza, kotba ta' letteratura veru. Naqrawhom għal gost. Jiena kull meta mmur inkellem it-tfal fi skejjel jew illum insom online, dejjem nesiġi, dejjem nenfasizza l-qari għal gost. Il-letteratura qegħdin biex ittina pjaċir qabel kollox. U mbagħad jekk ittina pjaċir ittina affarijiet oħrajn. Jien ħobb insemmi li dejjem ngħidha ta' din ġbajt ngħidha. Nandi ngħidha bħal l-ikel, jiena l-ikel irid itini gost l-ewwel. U mbagħad itini sustanzi, għax jekk ma tinix gost jew ma niklux. U niklu l-ikel nuħu gost bit-toma tiegħu u mhux bil-vitamina A u B u C li jista' fih. L-ewwel nuħu gost bit-toma tiegħu. U anke hawnhekk, mela aħna biex inkunu kreattivi iktar, irridu l-ewwel naqraw għal gost, imma b'osservazzjoni. Ħa ngħidu x'irridu nfissru biha din. Osservazzjoni. Nosservaw ngħidu aħna affarijiet bħal din istorja min qed jirrakkunta l-awtur dik li ngħidu in the third person, jiġifieri ngħidu mela darba kien qattu sabijat. Mela l-awtur m'għandux x'jaqsam fl-istorja, l-awtur mhux parti mill-istorja,
L-awtur huwa biss rakkontatur qed jgħidilna xi ħaġa biss. Tista' tkun in the first person. L-awtur isir wieħed mill-karattri, mela jiena qattus abjad, mela jiena l-qattus l-abjad tgħid l-istorja tiegħi. Huma strateġiji differenti dawn. Imma ta' min li meta naqraw, u meta naturalment qed naqraw ma' tfal, bil-mod il-mod, ovvjament skont it-tfal kemm jifilħu u skont xetajiet huma, nixbdulhom l-attenzjoni jekk it-tfal huma ta' livelli li josservaw dawn, qegħdulhom ara. Hawnhekk il-qattus, il-kittieb sar l-qattus hawn qed ikellimna hu. Hemm differenza minn meta l-awtur issa huwa konta biss u affarijiet bħal dawn ta' min nosservawhom. Anki pereżempju jekk ikonx hemm flashbacks ġo l-istorja tibda minn wara bħal naraw fiċ-ċinema sewwa. Pereżempju ban li l-ajruplan il-Landja ħassejt dwejja akbar donna qalbi ħidniex kien hemm l-estalija. Mela donna inti diġà qed tgħidlu lil qarrej illi ġejja xi ħaġa ta' diżappunt, imma ma tlux x'inhi u mbagħad mort lura. Dawn kollha strateġiji illi fil-qari meta qed naqraw kemm aħna u kemm mat-tfal, jekk it-tfal jifilħu ta' min ngħinuhom josservawhom dawn. Anki l-karattri tal-ktieb pereżempju, normalment ngħidu l-karattri ħżiena, tajbin imma dejjem ikun hekk. Jew kull karattru forsi ta' l-istorja għandu t-tajjeb u għandu l-ħażin. Anki dak li huwa suppost il-viljak tal-ktieb, il-villain, imma għandu xi tajjeb fih. U forsi anki dak li l-qaddis imma xi rokna mudlama fil-karattru tiegħu għandu pereżempju. Jew forsi ġieli tibqa' sal-aħħar. L-istorja ma tafx min kien tajjeb u ħażin. Fir-dawn tajjeb li nosservawhom. Mhux naqraw l-istorja u laqna ktieb isu ma ġara xejn, imma nippruvaw nagħmlu analiżi anki żgħir ma' tfal tajjeb nibdew b'din l-analiżi mingħajr ma noqogħdu nidħlu f'termini ta' ismijiet ta' termini letterari u affarijiet bħal dawn ma naħsibx hemm għalfejn. Naturalment skont l-etajiet sewwa. Imma li nibdew ngħinu tfal josservawhom dawn, jiena nemmen illi jgħinu mbagħad meta tfal jiġu biex jikbu xi ħaġa huma. Issa ħaniġi mela għandna storja u ħanibdew nippjanawha. Jiena nemmen ħafna l-istorja trid tippjana qabel tiktibha. Jiġifieri mhux taqbad u ġitek idea illum u l-għada tibda tiktibha. Kien hemm żmien ta' kont nagħmel hekk jiena meta kont prożuntus. Meta tiġini idea naħseb li f'daqqa waħda jiena għandi storja lesta. Bil-mod il-mod tibda titgħallem illi trid tagħmel ir-riċerka tiegħek. Qabel taqbad biss tikteb għadek qed tippjana. Forsi naf jekk għandek fl-istorja xi ħadd li dilettant tal-mudelli pereżempju, jibni l-modelli tal-karozzi. Jien irid nagħmel riċerka fuq x'jagħmel min ikun dilettant ta' dan id-delizzju. Anki nieħu vokabularju pereżempju li jużaw dawn ir-riċerki kollha trid tagħmilhom issa ovvjament nerġa' ngħid. Għaltu ħad tikteb xi ħaġa impenjattiva, għaltu xi ħaġa żgħira, imma xi tip ta' riċerka żgħira dejjem rid ikun hemm qabel. Jew forsi xi ħadd marad b'ċerta marda u rrid nkun naf fuq dik il-marda jiena. Jekk ħanikteb xi ħaġa ta' letteratura impenjattiva, rrid nagħmel riċerka daqs tabib fiha. Jew forsi storja ta' ċertu żmien partikolari, jekk pereżempju żmien il-gwerra, rrid ikun ir-riċerka tajjeb il-perjodu li jiena ħanikteb fuq u mhux noqgħod fuq dak li naf. Ir-riċerka ħafna drabi tir-riċerka ħafna u tuża tikka żgħira minnha dik ma jimpurtax imma tajjeb li inti tkun ippreparat sewwa. Fejn jidħlu t-tfal nemmen ħafna li jiddiskutu bejnietom, ma lekk kienu ħobb issa nitkellmu iktar tard fuqha meta niġu għall-lat prattiku. Illi t-tfal jaħdmu ħafna fi gruppi, nemmen ħafna fiha jiena li flok jiktbu xi ħaġa għal rashom hekk li jkunu gruppi hemm qartnejn għax li jiddiskutu forsi jinnaf jaqsmu l-idejat tagħhom. Jinnaf Mark ħareġ b'idea u jinnaf Wenis li titmaħħa u Charlize biċ-ċoħra u issa siġra. Issa siġra toħroġ il-frijej. Idea li kienet fuq zokk wieħed u kulħadd jaqsam l-idejat flimkien, l-idea tibda tiffjorixxi. Id-diskussjoni nsiba ħaġa utli. Issa ħa niġu ftit għall-idejat prattiċi għax forsi din li forsi l-iktar li intom tixtiequ nafsu fuqha fil-klassi x'nista' nagħmel biex nagħmel tip ta' eżerċizzi jew isseħħu l-workshops jekk inti trid dwar il-kitba kreattiva. Hemm ħafna x'nistgħu nagħmlu u forsi ħafna milli se ngħid
tafuhom diġà, imma ħan nitkellmu ftit fuqhom. Pereżempju, ejja ngħidu illi l-ewwel ma nagħmlu t-tfal nippreżentalhom riċetta. Qegħdin fi żmien tal-milied, ngħidulhom ħarraw kif insajru l-imbuljuta. U ittihom riċetta. Tagħmilhom fuq il-PowerPoint, pereżempju tagħmilhom fuq il-whiteboard, l-interactive whiteboard, mela hemmhekk għandek l-ingredjenti, biex noqgħod naqra l-ingredjenti għax inkelli qabarni aptita malajr. U mbagħad għandek il-metodu. Aħna nafu li kull riċetta tkun maqsuma f'dawn iż-żewġ kategoriji. L-affarijiet li teħtieġ għall-istess sajjar u mbagħad il-metodu kif sejjer issajjarhom. Mela l-ewwel l-tfal turjhom riċetta ta' vera. Ta' xi ħaġa li veru nsajruha hekk. U tajjeb jekk trid ir-riċetta ħallilhom hemmhekk, u l-interactive whiteboard ħallilhom hemmhekk. Però issa minn ir-riċetta ta' vera ngħaddu għal xi ħaġa riċetta maġika. Mela ngħidulhom ejjew ħanagħmlu riċetta maġika. Pereżempju, kif iċċekken lil xi ħadd, jew kif tista' tiċkien inti. Ħansajru riċetta. Dan it-tip ta' likwidu jew x'inhu. Illi meta tixorbu jew issa naraw kif, inti ħatiċkien. Imma diġà għandna il-gwida tar-riċetta ta' veru, ħanimxu fuq l-istess metodu l-ingredjenti li rrid u kif ħanagħmilhom b'dir-riċetta maġika. Però rridu nsaqsu ftit qabel, pereżempju, x'ingredjenti għandi bżonn. U fiex ħansajjarhom. Ġo borma ħansajjarhom dawn. Kal-darun, il-forn, ġo taħġen, ġo microwave. Ifir dawn tajjeb li tfal niddiskutuhom. Ħalli inti taqqanqilhom kemm il-kreattività tagħhom. Għandi bżonn xi ħadd jgħinni forsi, għax forsi għal kaldarun tqil wis jew xi ħadd trid taqqattali ċertu ingredient partikolari. Irid nistenna xi żmien jew xi ħin meta ħanagħmilha din ir-riċetta forsi din ir-riċetta taħdem jekk ikun qamar gwinta. Jew malli jdoq nofs il-lejl tagħmilha din ir-riċetta maġika. U l-prodott finali ħajkun likwidu li tixorbu, spray li tbixxu, gwent li tidilku, pillola li tiblaħħa, kif ħad tiġi r-riċetta meta tkun lesta. Tiskanta meta tibda ssaqsi affarijiet bħal dawn, tinduna kemm hemm punti li tista' semmihom u forsi ma tkunx tajt kasom. U fl-aħħar nett nistgħu ngħidu wkoll l-effett kemm se jdu ta' din il-taħlita illi se nagħmel. U effett li jibqa' għal dejjem, jew idum biss ftit tal-ħin u mbagħad tarġa' tiġi bħalma kont. Jew trid riċetta oħra l-antidote ngħidulhom hekk biex tiġi għall-qies normali. Jekk dawn ma tfal nibdew nsaqsuhomlhom dawn qabel jibdew jiktbuha din ir-riċetta, diġà qed ittihom ħafna inti ideat u mod x'jistgħu jagħmlu. Irdu niggwidaw imma jiena qatt ma nemmen tfal għalkemm meta ngħidu kitba kreattiva, imma mhux li tħallihom għarrieħhom għax ikella ħossuhom midlufin. Ħarġa ndur lura meta kont nagħllem l-arti jiena. L-ar ħaġa li nista' nagħmel kont ngħidulhom illum għandkom karta biġġu li tridu. Hemmhekk it-tfal gerfixthom. Għax ma jafux se jagħmlu. Miktulhom ara kulħadd jagħmel ċirku fin-nofs. Issa miċ-ċirkena ħorġu linja. Mbagħad minn hemm ħadd tħallihom imma tajthom il-bażi. L-istess fil-kitba. Fil-kitba dawn il-mistoqsijiet li għandkom qudiemkom bħalissa. Dawn jgħinhom it-tfal biex ma jħassux mitlufin biex huma diġà għandhom ftit tad-direzzjoni. Issa wkoll issaqsuhom imma inti għalfejn trid tiċkien hawnhekk jew iċċekkja lil xi ħadd. Għandek xi raġuni? Forsi hemm xi vantaġġi li meta tkun żgħir ħafna inti hemm xi ħaġa li tixtieq tagħmel meta tiċkien u li ma tistax tagħmilha bil-qis normali tiegħek. Għax forsi meta niċkien nkun nista' nidħol jien naf minn taħt il-bieb u nidħol f'kamra segreta u nara affarijiet li ma kontx nara. Insomma, dak imbagħad tħalli f'idejhom, imma trid tistaqsihomlhom dawn. Fl-aħħar qed tgħidulhom u l-esperiment kif mar? Mar tajjeb, irnexxa, jew kien hemm xi intopp u xi ħaġa marret ħażin. U hemm it-tfal mela ħajkbu din ir-riċetta u jagħmlu analiżi wara tal-esperiment kif mar u għaliex għamluha u għandhom qisha storja. Għax għandek l-istorja ta' inti kif wasalt ta' din ir-riċetta. Mela dak naħseb huwa l-ewwel biċċa xogħol li eżerċizzju naħseb it-tfal jieħdu gost dan approvajtu kemm il-darba jiena ma' skejjel oħrajn u kien hemm fejn ħadem ħafna kien hemm fejn ma tantx ħadem skont
it-tfal il-burdata li jkunu fiha u l-burdata li nkun jien forsi wkoll. Imma kien hemm każi fejn għamlu xogħol sabiħ ħafna f'dan l-eżerċizzju. Idea oħra, it-tieni waħda. Intervista ma' oġġett inanimat, din inħobba jien. Meta tfal se jintervistaw mhux lill-persuna, lill-oġġett inanimat, xi ħadd li ma tiċċaqlax, li m'għandix ħajja. Pereżempju, intervista ma' arloġġ. Intervista ma' siġġu li jitbanda minn dawn, rocking chair. Jew ma' kappell, jew ma' libsa. Jew intervista ma' par żarbut. Jew intervista ma' vażett antik li kien ilu d-darantu. Jew intervista forsi jinnaf ma' kitla. Intervista ma' lapes, anke oġġett komuni raħ qudiemhom, ma' rota, ma' kikkra. Affarijiet kollu ma' bla ħajja. Mhux intervista ma' persuna, kif qed tarawhom fil-każ aqqas annimali ma' għamilt. Oġġ għax l-annimal għandu ħajja, sew dawn inanimati. Issa hawnhekk ukoll, mhux speċi kikunu tfal daqsxejn kbar, kikunu tfal daqsxejn kbar. Ta' min? Inkellmuhom qabel. Oġġett inanimati imma x'qed nippretendu minnu. Diġi li għamilt anke mal-kbar, u tiskanta kemm tkun interessanti. It-tfal jistgħu jaħdmu tnejn l-ewwel nett hawnhekk, wieħed qed jagħmel l-intervista, huwa l-intervistatur, u l-ieħor huwa jew l-oħra l-oġġett li intaset sewwa. U jekk trid l-eżerċizzju tirrepetih billi taqilbu mbagħad. Min kien qed jintervista sar l-oġġett eċċetera, jintażel forsi suġġett ieħor. Ifrida tista' tirrepetih kemm trid. Imma qabel tibda l-attività, tkellem ma' tfal dwar in-natura tal-oġġett li jkun intażel. Xiġifieri. Mela, ejn nagħmlu mod tażilna kikra. Bħal eżempju. Tgħid il-kikra tiddejjaq meta daqqa xtula ġo fiha lill-majali u daqqa lill-makiesaħ. Din darba niftakar kont qed nagħmilha ma' tfal kienu pjuttost naqa' kbar u kien hemm tifla minnhom qalet li l-kikra għax taf kemm niddejjaq fil-li nkun jiena qed ikolli l-misħul fih, bad tixtuli l-makies u nħoss ħafna bard. Tela ma tantx naqbel miegħek ta'. Għax in-natura tal-kikra maħluqa biex tkun hekk. Meta qed tagħmel hekk inti insejt li dik il-kikra inti qed tirraġuna bil-moħħ tiegħek ta' persuna. Għax aħna jiġrilna hekk. Il-kikra maħluqa biex taċċetta ġo fiha kemm il-makies u kemm il-masħul, il-kikra ma tiddejjax. Irridu nżommu l-karatteristiċi qed jiġifieri jew tiddejjaq tħoss il-mustaċċi ta' xi ħadd tifokku magħha, il-kikra mdorrija għax il-kikra irħolqot għalhekk, dik ma ddejjaqix il-kikra. Il-kikra jdejqu affarijiet illi mhix maħluqa għalihom. Pereżempju, mela biex tiddejjaq. Tiddejjaq jekk ixelfuha. Għax il-kikra tieħu gost tibqa' sħiħa kif inhi sewwa. Il-kikra tiddejjaq tinkisrilha l-widna. Għax ukoll ma tkunx kompluta. Il-widna hija parti mill-kikra li hija importanti. Tiddejjaq jekk ma jnatfuwix, ħalluha maħmuġa għax tieħu gost il-kikra tkun sabiħa. Tiddejjaq forsi jifirduhom il-plattina għax huma żewġ tiħbieb dejjem flimkien kikra u plattina. Allura tiddejjaq jekk jifirduha jekk jien naf il-plattin jieħduha x'imkien ieħor jew tinkiser plattina, issa mietet għaliha. Ifri niggwidaw l-tfal biex meta jitkellmu dwar oġġett l-animat, għalkemm dan ikun qed jaħseb u jitkellem bħalna l-bnedmin, jekk tiġi bqa' jżomm il-karatteristiċi tiegħu. U hemm tiġi interessanti, meta l-kikra qed tkellimni lili, imma baqgħet kikra, ma saritx bniedem, baqgħet kikra. Jiġifieri il-kikra ma tix tħoss il-bard bħalna. L-arloġġ ma jistax jgħid li tuġaw rasu bit-tektik. Aħna l-arloġġi jieħdilna rasna, forsi kien xi arloġġ minn dawk il-kbar f'nofs tal-lejl tek-tek, imma hu nnifsu u maħluq għalhekk dik hija ħajtu. Tif jiġifieri it-tfal niggwidawhom biex ma jħaltux oġġett tal-animat iżommuh inanimat. Il-pultruna tieħu gost meta jpoġġu fuqha, anke jekk ikun xi ħadd jinnaf goff, il-pultruna f'saħħitha nħadmetha biex tilqa' il-minu kemm oħxon ma tiddejjax b'saħħitha. Il-kitla ma tibżax minn-nar, ma nistax nikteb jiena intervista ma' kitla u l-kitla tgħid li tibża meta tkun fuq in-nar, dik hu xogħla. U l-istess iż-żarbun jixxittja ballun ma jweġġax il-ballun. Iż-żarbun kapaċi jagħmel hekk. Jew ir-rota ma tweġġax meta jirkbu anke jekk jirkba xi ħadd oħxon, ir-roti minn manifatturom jimma għal kull tip ta' nies. Jiġifieri dawn u libsa ma tiddejjaqx pereżempju mit-tidwil ġol watch machine ġol magħna tal-ħasil ma toħdilix rasa, anzi tieħu gost.
L-irritrajt b'da kollu huwa li meta l-tfal qed nruhom li jagħmlu din l-intervista ma' oġġett bla ħajja, għalkemm l-oġġett qed jitkellem, imma jrid jibqa' fidil lejn in-natura tiegħu. U dawn huma kollha punti li l-oġġett jibqa' fidil lejn dak li hu. Imbagħad sabiħ li t-tfal intuhom ċans jaqraw quddiem il-klassi biex dak li jagħmlu ħadd ieħor jitgħallem minnu għax it-tfal jitgħallmu minn xulxin. Jaqsmu l-idejat u jiddakru minn xulxin. Pereżempju tara tassew dik l-idea kif ma ġiġ rasna ħnu kemm ħelwa dik l-idea. Ovvjament inħobb ngħidha di ħajkollok tfal li jistħu u tisfurzajhomx biex jaqraw. Jien niftakar meta kont fil-klassi meta kont żgħir u anke meta kont żgħir ħafna ta' anke kont fis-sekondarja, kieku qatt tollet sebgħi biex nistaqsija xi ħaġa, terrorist kont titkellem quddiem ħadd ieħor. U hawn tfal li jkunu hekk, għax kien nagħmluhom hekk, it-tfal jibdew jibżgħu mill dik il-lezzjoni jekk il-lezzjoni tal-kreattività, għax jibżgħu li mbagħad naqra. Għax ikun hawn tfal li jippruvaw jiktbu fil-kwiet jitkellmu ma' tfal oħrajn ma biex jaqra quddiem il-klassi. Għalihom ikun martirju. Però għati ċans, għax ikun hawn min bil-maqlub, ikun hawn min jieħu gost. It-tielet waħda. Kemm nosserva li hawn noqqas birtomurizmu. Meta ġieli wkoll kelli workshops ma' tfal rar issib xi tfal illi jikbu xi ħaġa tad-daħk. Naħseb illum ma nafx ta' forsi din hija impressjoni tiegħi. Imma forsi llum it-tfal li qed jaraw ħafna programmi ta' films fuq violenza u fuq hekk. Isom it-tfal illum iktar su flexion imma l-umorizmu xi ħaġa umoristika bis-sens issa ma tant tiġi moħħhom. Mela jien nippruvaw niggwidawhom daqsxejn. U nintuhom pereżempju dialogu ma issa għandna issa reċ ta' bejn tnejn. Imma forsi jieħu xejra ftit ta' umorizmu. Pereżempju dialogu bejn skużawni bejn kelb u asfur tal-bejt. Jew dialogu bejn l-infa u siġġu. Nistgħu nsibu xi ħaġa dawn tad-daħk forsi bejniethom jew lapis u gomma. Jew dialogu bejn ktieb u fażett. Imma kif qed qabel, it-tfal ma rridux inħalluhom daqshekk mitlufin, irridu niggwidawhom daqsxejn. U kieku tajjeb illi biex tistartjalhom naqal mutur hekk tal-kreattività, tkun ippreparat xi ħaġa minn qabel inti. Ktibta jew sibta x'imkien tajjeb u taqrajilhom. Imma jekk ħaddihom jekk ħadd taqralhom bejn asfur u kelb kif se nagħmel jien issa ttilhomx dik għax ikelli spiċċa kulħadd jikkupja sewwa. Imma biex turjhom xi trid, ħalli tfal jifhmu inti x'qed tippretendi minnhom. Għaliex ħafna drabi bit-tfal ma ħdux for granted illa xattilhom dialogu bejn asfur u kelb kulħadd fehmek, trid tiggwidhom daqsxejn. Għax inkella ħossuhom wisqu fin. Ejn nagħmlu mod li għandna dan id-dialogu. U dan ippreparajt xi ħaġa żgħira jien ta' page ta' bissawlek biex hekk. Imma biex it-tfal qed tiggwidhom naqra. L-asfur. Bsit. Eskot, kif ħadd li moħħi dal-għodu għadu bil-kemm sebaħ. Mela nsejt int kemm timbaħ meta tara li ġinġer il-qattus ta' Romina, ma dak ikolli raġun. Għax ġinġer mhux suppost jiġi fuq il-ħajt tagħna. U jien ukoll għandi raġun inkanta, għax illum brazzi, u se nsib ħafna x'niekol. Jien m'għandix għalfejn infittex ikel, għax Karl dejjem ilestilik la tajba minn dawk il-pakketti li jixtrili. Minn dejjem hawn ġew. Joħorġok biss ftit minuti kuljum u jorbtok biċ-ċinga. Għari jien dejjem nittajjar ħieles fil-beraħ tas-sema. Imma bil-lejl torqod barra mhux bħali, jien għandi kutra ħoxna, ġo offa sabiħa, apposta lija. U x'bart, aħna ma nħossux bart. U meta tkun ix-xita jien ma nħabbilx rasi għax inkun imgeddes ġewwa. Anqas jien ma ħabber rasi. Nitgeddes ġol frijaj ta' waħda minn dawk is-siġa tal-pjazza, jew ġol ventilatur ta' Mario u nħalliha nieżla. Aħna m'għandniex fsiet bħalkom il-klieb, aħna ħatmu sidna. Sakemm jitfaċċi kaċċatur u plum. U inti tkun fit-triq titfaċċi karozza u xlum. Iskot. Don qed ixhom il-ġinġer resaqlaw. Mela kien jaqbil li ndabbar rasi, bsit. Waw. U hekk għamilna dialogu żgħir qasir. It-tfal jieħdu gost taqrajulhom dan u turjhom xi tridu tfal
meta tentużjażmuhom ma nagħmlu xi ħaġa hekk aħna. Narġa' ngħid ittihom x'sewwa bejn asfur u kelba xi kellha se jikkupjaw. Imma li naqas iggubitajthom ftit hawnhekk. X'tixtieq minnhom? Jekk ikunu tfal kbar, ara tistax iġġobhom josservaw. Pereżempju, meta l-asfur qallu nitgeddes ġol frijej. Ma qallux ta' siġra, imma qallu ta' waħda mis-siġar tal-pjazza. Qed ikun iktar dirett. Ma qallux immur noqgħod xi ventilatur, ġol ventilatur ta' Mario. Fil-kitba kreattiva dawn jagħmlu sabiħ. Għax inti hemmhekk it-tiegħek tagħmel iktar personalizzata. L-asfur qed jitkellem dwar xi ħaġa li jafa, s-siġar li jafhom. Il-ventilatur ta' dar jaf ta' min hija x'ġieli mar fiha. Dawn kollha sbieħ fil-kitba kreattiva. Bħalma ngħidu jekk ngħid jiena pereżempju l-bitħa tan-nanna kienet dejjem sabiħa kollha bil-fjuri. Imma jekk ngħid il-bitħa tagħna kienet sabiħa kollha bil-qsari tas-sardinell. F'daqqa waħda qed inti xejn iktar personalizzata. Jekk ngħid in-nannu kull filgħodu rah jixteħetlek fuq il-pultruna jaqra l-gazzetta. Imma ngħid in-nannu kien jixteħ fuq il-pultruna jaqra t-Times. Jaqra l-Orizzont. Jaqra n-Nazzjon jien ngħid li trid. Skont x'għandek bżonn. Imma malli semmejt iktar xi ħaġa personali, inti qed tagħti karattru. Qed tagħti anke jekk jaqra t-Times, jaqra t-Times li bl-Ingliż u ġi l-Ingliż tagħha ma jkunx ħafif wisq, mela n-nannu diġà nafu x'tib ta' nannu hu, qed tifhem. Jiġifieri dawn kien ikunu tfal kbar ta' min wieħed josservhom. Meta elestu d-dialogu, ara jridu xi jirreċtawh. Jiġifieri kollok żewġ titfal wieħed ħamel tal-kelb, l-ieħor tal-asfur tal-bejt u jaqrawh u forsi jkunu tfal jaqalgħu jistgħu jaqrawh b'mod animat daqsxejn u l-lezzjoni hemm issa ma baqgħetx iktar miktuba imma ġiet ukoll animata. U l-aħħar idea li ħan nsemmilkom li forsi ġieli għamiltuha għax din idea komuni, storja bl-istampi. Ġifieri inti kull ma trid tagħmel ipprepara daqs 20 istampa jew aktar. Li tkun qasqas minn xi rivisti u llum tista' tniżżilhom mill-internet u tipprintihom sewwa. U tagħmilhom qishom karti tal-logħob hekk, twaħħalhom fuq kartonċina bħalma jkun set tal-uno u jekk inti ħadd tużhom tiksuhom daqsxejn għandek ċans tilab naqra tagħmilhom bil-contact paper biex tarġa' tużhom, jiġu qishom set karti tal-logħob. Stampi li trid, affarijiet differenti. Attus, karozza, raġel, affarijiet li huma differenti minn xulxin kemm jista' jkun. Iktar ma jkunu varjati ġifri inti se jkollok għażel annimali domestiċi jew slavaġ, għażel persuni tagħtijiet differenti, oġġetti tad-dar, oġġett li su fil-ċina jew fis-salott, kamra tas-sodda, u mezz ta' trasport, u logħob, sportikel. Affarijiet għamilhom kollha ishom karti tal-logħob. Mela mbagħad ħadħawwadhom kif inħawdu qed nilagħbu l-karti, dar ikun termuxkom, ma nafx illum min juża il-kelma termuxkom il-karti, hekk ngħidu ħa termuxkom. Iddaħħalhom f'xulxin hekk insomma. Mela ħadħawwadhom u l-klassi tqassaba f'erba' gruppi jew 5 skont il-qis tal-klassi. U l-kull grupp ittieħ pereżempju 5 stampi jew 6 skont kemm għandek. Issa kull grupp irid jikteb storja qasira li fiha jdaħħal l-oġġetti jew il-karattri kollha tal-istampi. Mela jekk inti għandek attus, karozza, washing machine, vaska bil-ħut u tifel rieqed, dak ħad tagħmel storja li ħajtħlu fiha daw. Issa semmihom kif trid. Jekk flok attus taqgħet ma ġara xejn flok karozzi tista' wkoll li ma semmi l-ewwel u t-tiem imma interessanti li tara tfal kif irnexxilhom jaqdu affarijiet illi kif tarhom hekk m'għandhom l-ebda konnessjoni flimkien. Imma tfal b'xi mod jippruvaw isibu xi ħaġa li taqgħadhom flimkien f'din l-istorja illi jagħmlu. U wkoll hawnhekk tirrepetih dan l-eżerċizzju billi tiġbor l-istampi tarġa' tħawwadhom, ħaddihom lil gruppi oħrajn u dak li kellu l-karozza ġiet għand xi ħadd ieħor issu l-karozza ġie sama l-ġelat, pereżempju, u ħadd tara kif ħadd tagħmilha. Ftit suġġerimenti tal-aħħar għax issa nixtieq intikom ċans ħan niddiskutu daqsxejn. Tikkoreġilhomx l-ortografija. Dik nara importanti jiena. Toqgħodx tagħmilhom il-korrezzjonijiet, il-lezzjoni tal-kreattività ma nħoss dan ħalthom ortografija. Għax kellha ħajkollok tfal li jibqgħu lura milli jkunu kreattivi għax ċertu kelma ma jafux kif jiktbuha.
jien niftakar għal-bidu kienu saqsu li dik kif tiktab iktibha kif trid. Iktab li trid. Hawnhekk mhux nagħtu każ ta' spelling. Ħanħallu tfal ikunu miftuħin kemm jista' jkun. Meta jikdbu ara sib xi ħaġa pożittiva f'dak li jagħmlu, sew dejjem faħħarilhom. Ħalli tagħmilhom il-kuraġġ. Ikun hemm tfal veru li l-kreattiv tagħhom tkun qiesa, imma xi ħaġa ssibilhom dejjem u faħħarilhom. Imma mill-banda l-oħra tiddejjaqx illi b'mod ġenerali mingħajr ma forsi tkun qed tipponta sebak lejn xi ħadd, turjhom fejn jistgħu itejbuha l-kitba tagħhom ma jimpurtax. Għax ma rridux imorru fl-estrem ieħor, bad infaħħrhom jipprosot kemm sabiħa, u hekk ma talbu xejn sewwa, imma b'ċerta diplomazija tajjeb ħadd jurihom kif jistgħu itejbu ix-xogħol tagħhom. U kultant nistgħu nagħmluhom PowerPoint, pereżempju, ta' xi xogħol, nagħmluhom l-istampi fihom, intellawilhom qudiem il-klassi kollha, għax it-tfal jieħdu gost u jaraw ix-xogħol tagħhom li jkunu kitbu, ikun isar b'mod iktar artistiku. Kultant forsi wkoll tagħmel kompetizzjoni illi jivvutaw għal aħjar waħda, ovvjament ħadd mist jivvota għal tiegħu stess. Dik araw intom, kulħadd irid jara klassi tiegħu x'ambjent ikun hemm, imma kultant forsi tajjeb ikoll din daqqa kompetizzjoni kultant naħseb tagħmel il-ġid.